Id-dar tal-anzjani tal-Mosta lilha għal aktar minn 35 sena tipprovdi kura u appoġġ lil komunità anzjana qed isirilha rinnovazzjoni estensiva biex tkompli ssaħħaħ il-kwalità u l-kumdità tas-servizzi tagħha. Dan il-proġett li jinkludi titjib infrastrutturali u modernizzazzjoni tal-faċilitajiet qed isir b'investiment ta' €1,500,000 fuq 3 snin. Ix-xogħlijiet jinkludu installazzjoni ta' tagħmir ġdid tal-monitoraġġ u s-sigurtà, restawr tas-sistemi tal-ilma u drenaġġ flimkien ma' titjib fiż-żoni komuni bħal kappella u spazji oħrajn fejn ir-residenti jiltaqgħu. Waqt iż-żjara tiegħu is-segretarju parlamentari responsabbli Malcolm Paul Agius-Skalja għal dan il-proġett juri l-impenn ta' dan il-gvern biex il-faċilitajiet tal-anzjani ikomplu jitjiebu b'mod sostanzjali. Fl-aħħar mill-aħħar aħna għalina l-anzjan huwa kollox, l-anzjan qiegħed fiċ-ċentru tal-ħsibijiet tagħna, l-anzjan ikollu post sikur, komdu kif jixraqlu fejn ikun jista' jgħix huwa hawnhekk f'dawn il-postijiet b'tant għoża u nieħdu ħsibu aħna wkoll b'tant kura u għoża min-naħa tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u kura fil-komunità Renzo De Gabriele żvela li fil-jiem li ġejjin se jibda proġett simili fid-dar tal-anzjani tal-imtarfa b'investiment ta' €2 miljun oħra. Tul ix-xhur li ġejjin se nkomplu dan ir-renovar radikali bħalma minna wkoll fid-dar tal-Furjana. Ukoll ħanibdew l-imtarfa biex ikollha l-istess tisbieħ ta' dan il-kwalità u dan kollu fuq dawn il-perjodu ħan jintefqu fejn bejn dawn iż-żewġ djar 3,5 miljuni.